Lodwa tajba, nilqakom għal qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ridt mutalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għall-paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-siliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li fil-ħniena kbira tiegħu raġa' wellidna għal tama ħajja bil-qawmin ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li la jitħassar, la jittebba u lanqas jinxef. Dan il-wirt hu merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsien tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar taż-żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu imqarjek issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-deheb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar, hekk tgħaddi mill-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deheb biex ikun jistħoq ilha tasal għat-tifħir għal glorja u għal ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih qatt li issa mintom xtarawh, intom temnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser. Waqt li tiksbu lan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Inrod ħajl il-mulej b'qalbi kollha fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. U jagħti lejxien lil min jibża minnu, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Wera lill-poplu tiegħu il-qawwa ta' emilu meta qassam lilhom art il-ġnus. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bad jifdi lill-poplu tiegħu waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu. Qaddisu tal-biża' u ismu għal dejjem jibqa' it-tifħir tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ġesu Kristu għat li kinani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont Sammar. Glorja lilek mulej.
F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien se jaqbad it-triq marfuqu wieħed jaġġel, niżel arkub teħ qudiemu qallu Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Ġesu qallu għaliex qiegħed issejjaħ li tajjeb? Ħadd ma hu tajjeb li falla biss. Inti l-kmandamenti tafhom, la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixitx fil-falz, la tiħux bil-qerq dak li hu ta' ħaddieħor weġġaħ lill-missierek u l-ommok. U dak wieġbu qallu Mallem, jien dan kollu ili nħarsu minn żożiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuq ħarsa ta' mħabba u qallu ħaġa waħda toqsok, mur bih li għandek, għatih lill-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Imma dan il-kliem ir-raġel qarras wiċċu u telaq qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu mbagħad ħares ħarsa madwaru qal lid-disċipli tiegħu kemm jibsa għall-lonja li jitlu fis-saltna ta' Alla. Id-disċipli staġbu għal din il-kelma, imma Ġesu reġa' qalilhom kemm jibsa uliedi li wieħed jidħol fis-saltna ta' Alla. Eħfef li ġemel jgħaddi mingħajn tal-abra milli wieħed ħani jidħol fis-saltna ta' Alla. Huma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed il-ieħor mela min jista' jsalva. Ġesu ħares lejhom u qalilhom għal bnedmin dan ma jistax ikun, imma l-Alla iva, għax għall-Alla kollox jista' jkun. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Arras wiċċu u telaq b'qalbu sewda. Dan hu li naqraw fl-Evanġelju llum skont San Mark fuq dan ir-raġel illi mar jaġġel biex ikellem lil Ġesu, ixtieq arkub teħ u qallu x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. Kien ifittex dan ir-raġel dak li tassew jista' jimlielu il-qalb tiegħu. U Ġesu lilu jagħmillu stedina. Meta r-raġel wieġbu li l-kmandamenti segwihom, Ġesu jgħidlu mur bih li għandek għatih il-foqra mbagħad ejja u imxi warajja jkollok teżor fis-sema. Imma naqraw hawnhekk illi għal dan il-kliem dan ir-raġel qarras wiċċu u telaq b'qalbu sewda. Dakinhar kien hemm tnejn b'qalbhom sewda. Dar-raġel ilha li xbaqa' diżappuntat li qallu Ġesu. U Ġesu meta ra lil dan il-bniedem illi l-Evanġelju jgħid fuq tefa' ħarsa ta' mħabba jagħmillu din l-istedina u jirrifjuta. Ma fehmx illi Ġesu bli kien qed jagħmel ried li jimla l-qalb tiegħu, ikollok teżor fis-sema. Ried li jagħtih l-aħjar l-aqwa. Ma fehmix. U jgħidilna għaliex l-Evanġelju għax kellu bosta ġid. U għalhekk Ġesu kien ukoll qalbu sewda meta jara lil dan il-bniedem illi kien segwa il-kmandamenti. Kellu prinċipji li jmexxuh fil-ħajja tiegħu. Imma mbagħad għala qalbu għall-ikbar teżor li Ġesu ppreżentalu. Il għaliex kien il-ġid tiegħu jgħalqu ma jħallihx tassew illi jaħseb f'dawk li huma fil-bżonn. U għalhekk Ġesu permezz ta' din il-ġrajja
rrid jagħti talima importanti li t-disċipli tiegħu u lilna wkoll. X'jallimna Ġesu hawnhekk illum? L-ewwel ħaġa li hija importanti nibdew minn fejn beda hu. Ġesu beda billi qallu fuq il-ħarsien tal-kmandamenti u mhux biss semmilu l-kmandamenti imma speċifikhom. Qallu inti l-kmandamenti tafhom. La toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixitx fals, la tiħux dak li hu ta' ħaddieħor, weġġaħ il-missierek u l-ommok, innutaw. Ġesu qed isemmilu l-kmandamenti li għandhom x'jaqsmu mar-relazzjoni mal-oħrajn. Jiġifieri qed jgħidlu biex ma tagħmilx ħsara lill-oħrajn u biex tagħti ġieħ ukoll kif jixraq l-oħrajn. Min hemm beda Ġesu u minn hemm irridu nibdew aħna. Il għaliex il-kmandamenti huma dawk li jgħinu tassew għall-bini tas-soċjetà biex ikollna soċjetà li tassew tixraq lid-dinjità tal-bniedem u tirrispetta il-ħajja tal-bniedem. Imbagħad Ġesu jgħidlu iktar minn hekk. U tajjeb li nifhmu x'qed jgħid Ġesu. Ġesu mhux qed jgħid li hu kontra il-flus u l-proprjetà. Dawn huma meħtieġa. U meta jaqdu l-funzjoni tagħhom b'mod xieraq huma ħtieġa huma bżonn għall-bniedem. Ma Ġesu qed jgħid biex aħna ma nħallux il-ġid li għandna, il-flus, il-proprjetà, il-ġid jikkmandana hu fil-ħajja u jmexxina hu u ma jħallinix naħsbu fl-oħrajn. Innutaw dar raġel. Jidher li dar raġel il-ġid li kellu mhux għax stana minn fuq dar ħaddieħor, ma għax jiġifieri il-ġid minn fuq dar ħaddieħor b'xi korruzzjoni jew hekk. Imma dar raġel meta Ġesu semmilu l-kmandamenti għallu dak kollu li nħarsu minn żożiti. Meta semmilu il-fqar ma qallux jiena ili ngħinhom dawk snin il-fqar ma semmilu xejn. Imma telaq qalbu sewda għax kellu bosta ġid. U għalhekk Ġesu dan li jrid minna wkoll li aħna noqogħdu attenti il-ġid li għandna nużaw mod xieraq għalina ma wkoll biex naħsbu fl-oħrajn dak li huma fil-bżonn, ngħinu dak li huma fil-bżonn, għax dak hu l-aqwa investiment. L-aqwa investiment biex ikollna teżor fis-sema kif xtaq dan raġel huwa proprju billi aħna ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn. Jew nitolbu l-Mulej illum kim dawrin minn din il-kelma tiegħu li aħna infittxu dejjem li jkollna lilu bħala it-teżor ta' qalbna, imbagħad hu idawwalna bliema mod għandna nużaw il-ġid tagħna kif jixraq għalina, imma wkoll biex naħsbu f'dawk li huma fi bżonn u ngħinu nieqfu ma' dawk li huma fi bżonn. Tolbu Mulej din il-grazzja ħalli aħna tassew qalbna nimlewha mhux b'dak li għandna li ma jistax jimla l-qalb tagħna ma bih imbagħad hu jgħinna tassew nużaw il-ġid tagħna b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek li l-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina Mulej il-grazzja li aħna nużaw il-ġid li għandna b'mod xieraq u b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex infittxu li tkun int li timla il-qalb tagħna, tkun int it-teżor ta' ħajjitna
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu kan morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin f'Malta kif ukoll għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex int tagħti l-għajnuna li jeħtieġu il dawn fit-tbatija tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-poplu tal-Ukrajina, speċjalment għall-vittmi tal-gwerra, tal-invażjoni. Nitolbuk mulej biex saltan il-paċi fl-Ukrajina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha illi għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem speċjalment biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla ntatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna. U inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fi ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu il-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. F'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fi glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulejji minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment,
nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej blike li salvana, is-sagrament li bih fiħnina tiegħek tajjixna fuq dil-art, fit-tiba tiegħek għamel li permezz tiegħu ikonna sem fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Qabel intemmu l-quddisa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bit-tħejjija żjara tal-Papa Franġisku fostna f'April li ġej. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-moment ta' talb. Tistgħu segwu t-talba tar-Rużarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Nofru dan ir-Rożarju għal paċi fid-dinja u speċjalment għal paċi għal poplu tal-Ukrajina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġena l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarista minna tal-infern. U ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qajba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawwiet itqaddes ismek tiedi sa'at ngħatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern.
u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib nizdaħlisna mid-denja, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarsa minna tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-truframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja, amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu.
Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Muxebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. l-iżjed safja, Itlob għalina. l-iżjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġ, Itlob għalina. tal-parir tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Itlob Alla, għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. seħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilina għaddija tijek mulejalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament sal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.